Ma għandna lil Rachel, magħrufa irid ngħidha Rachel ta' tista' tkun int. Imma llum hija Rachel il-businesswoman l-entrepreneur se nitkellmu fuq hekk ukoll. Il-Niko grazzi ħafna in-nies ma jafux imma għandek storja li laqtitni ħafna u l-ċali dalli jiena ngħidlu ċali tal-Extend għaliex għandu bendi la teżisti minn 1980. Minn neolitiċi. Mill-1984. Mill-84, minn 1984, ġifiri ħafna qabel ma twilit jien. Ma fuq da għax għandkom 4 music videos intom kontu daqsxejn ta' qabel żminkom. Għad daqsxejn ma' Rachel. Rachel, tista' tkun int kien jarah kulħadd. U dan huwa kif kien jibda. Ħanfakruhom in-nies. Wieħed minnhom kull sena kontu tibdluha l-opening, imma dan wieħed mill-aktar popolari. Tista' tkun int li jkollok xi fortuna llum, tista' tkun int li ttur id-dinja kull staġun. Segwi jara u isma' tkellem ma' kulħadd, uri l-ħabba tiegħek ma' kulħadd. Tista' tkun int joffrulek xi rigal sabiħ, tista' tkun int li ssifer mingħajr l-ebda ħsieb. Konta dej bi kwiti ma tajt fastidu l-ħadd, intħarristu għatli, tista' tkun int. Kemm da għaddej Rachel? 7 snin. 7 snin. U għadhom jgħidulek Rachel ta' tista' tkun int. Xorta. Xorta. Tiddejja. U le, għaxej, memorja zbiħ ħafna. U kieku kelli jiġi xi ħadd jgħidlek erġa' għamlu. Tagħmlu? Mistoqsija diffiċli ħafna biex nirrispondi. Ġieli ġew. Iva. Ġew. Iva. Kien hemm min offrilek. Issa għandi problema akbar. Għax issa għandi 2 boys, u 2 boys ħin kollu jgħidli, mamma, why don't you start it again? Ħin kollu. Istrina, għax da ma jafux ovvjament. Ma jafux, ma tajdli xkif, għax aħna qatt ma qadna ngħidulhom fuq tista' tkun int ħafna, mhux ma tgħidilhomx imma jisu għadda. Imma jisimgħu it-teachers, it-tfal jgħidulhom u hekk u ħin kollu, speċjalment il-kbir. Ħin kollu jgħidli, but mamma, people loved you so much, why don't you start it again? Jiġri għandi iktar pressa. Issa la semmejt it-2 boys. Ħan semmilek ukoll il-Colin. Colin kien jaħdem miegħek fuq tista' tkun int, mhux hekk. Ekku. U intom qegħdin f'relazzjoni llum intu Colin. Min tista' tkun int u bdiet? 18 years later. 18 years later. Mill-ewwel iffansajtu xiex jew. Veru mqarib int. Mhux għax ifimni jiena tkun taħdem ma' xi ħadd, tibda tgħid tara ħdieħlu ħireġ l-uffiċċju fil-programm. Naħseb kien hemm attraction mill-ewwel, mutual. Mutual anke hu ġifieri. Battu komplejtu insomma. Iva. Mbagħad jisu meta speċjal programm, mbagħad jisu kollox fell in place, konnet nikbru, kellna tfal, u llum għandhom 11 u 9 ma nafx fejn għaddew da snin kollha. Laqas nemmen jien li taru, xi jaħd maduf. Il-programm kien diffiċli ħafna biex tagħmlu. Qed konnet nitkellmu qabel din nirrekordjaw fuq storja li vera kienet għal qalbek. Mark, biex inkun preċiża, maduf kważi qas nista' ngħidlek li kelli xi waħda li kienet hawn, xi waħda kienet hawn. Għaliex il-kontenut tal-programm kien tqil ħafna. Kull storja kellha storja kbira. U ġeneralment differenti minn dak li jgħidu n-nies, għaliex waħda mill-affarijiet li tallimt fuq tista' tkun inti li inti tisma' parti mill-istorja, imma warajja jkun hemm storja totalment differenti. Stejjer li kienu tqal, speċjalment ngħidlek aħna kienna goal fil-programm u dejjem konna ngħidu li l-telespettaturi rridu nżommuhom on the edge of their seats, ma jafux ħajjiġri, hungry to see more. Il-realtà kienet li mhux it-telespettaturi biss kienu hekk, anke jien kont inkun hekk, anke l-floor manager, anke d-direttur, għax ma konniex inkunu nafu x'ħajjiġri. Il-programm, il-kontenut tal-programm kien live. Jiġifieri, fis-7 jekk konna nibdew fit-8:09 meta konna flaxija. Jiġu xaħat innomina lili. Mela, inti ma taf suppost xejn. Fis-7 ta' flaxija fil-ġurnata li inti ħadd tidher kien ħajjiġi xi ħadd iħabbatlek il-bib. Katrin, per eżempju, Tonja jmor ħabtu lek il-bib jew jekk ħadd sifer, eżatt, jekk ikun ħaj sifer kien ikun Colin. Marija. Kif inti? Tajba. X'ġara? Ġara xejn. Ma ġara xejn. Kieku jkolli ngħidlek. Għidli x-xewqa tiegħek u tista' tkun inti llum jagħmililek realtà. X'tixtieq? Ritar missieri. Il-papa tiegħek fejn qiegħed? South Africa. Kemm ilek ma taraħ? 24 years. Kieku jkolli ngħidlek li 6 sigħat oħra
int ħadkun miegħi fuq ajruplan li ħajjoħodna ħdejn il-papa tiegħek. Setaw għalunna le u setaw għalunna iva. Jiġifieri anka aħna sakemm konna niġbruhom u nsakruhom ġo kmamar differenti, laqas biss konna nkunu nafu x'ħadd irnexxi l-istorja jew le. Mbagħad jiġri xi ħaġa oħra. Inti forsi ttajt storja u din minn għandna l-istorja l-protagonista jew trid titkellem jew ma trid titkellem xejn. Mela jew għandek li xaħat li vera joħroġ kollox u toħodlok sija tal-programm, jew xaħat li qas jimlilek 5 minuti. Allura dak mbagħad kienet tikkrea issues oħra ta' biex timla iktar tard. Imma kienet ċitanti ħafna, kien tqil, kien Fuq di l-istorja, għax kont tkellimni fuqha. Tista' għax ħanaraw biċċa minnha, tista' tgħidli About Your kif kien kemm dil-mara. Ara, kien hemm ħafna stejjer, jiena li insemmi ħafna li laqtu, tgħidli kollha laqtuni personalment, speċjalment dawk fejn kienu konna tfal, il-Putinu stess kienu jinnominawhom biex naqtawlhom ix-xewqa tagħhom ta' ħajjithom. Mbagħad sfortunatament kienu konna minnhom li ġew għall-istorja minna l-istorja u they pass away u dik kienet tkun diffiċli ħafna jiena kont nataċċja ruħi ħafna. Kien hemm waħda partikolari, pereżempju Mary Lourdes, li kienet tkun tridni kuljum fis-sitta ta' flaxija immur għali għall-isptar, noħroġa mill-isptar, noħodha sa taslima u nerġa' niġi lura. Kuljum mill-isptar. Kienet responsabilità kbira x'din kienet titieħu l-kimo u kollox, imma kienet iċċempilli kif għadek ma wasalx. Jien kont ikun naqra magħatna bix-xogħol bħal soltu, imma kont nagħmel mezz li mill-medliħa u nitla' immur l-isptar gwarda manġa u noħodha u nerġa' noħodha lura. Allura mbagħad meta ġiet nieqsa it was very hard for me. Għax inti jsiru l-bib tiegħek ukoll. Inti eżatt, tfal tiegħek. Mbagħad aspett ieħor, l-aspett kompletament ieħor kien stejjer li jkunu vera challenging imma mhux minnaħa emotionally mbagħad. Pereżempju din l-istorja partikolari li konna bdejna ngħidu fuqha. Kienet mara kellha żewġ titfal mitlu fin ġo Zimbabwe. Ekku. U morna intu għas-sorpriż din li ġarala li kienet iżżewġet raġel minn Zimbabwe Malta. Kienet l-università, kienet jistudja. Mbagħad marru jgħixu hemmhekk u kellhom żewġ titfal. Ir-raġel miet. Mbagħad x'inmiet ir-raġel, il-mara spiċċat waħedha u l-familjari tar-raġel ħadula tfal kienet tajt milli minħabba biex jieħdu l-flus tar-raġel. Spiċċat l-viża biex tajxem, spiċċat il-ħabs, jiġifieri mbagħad eventually kellha jintervjeni l-Gvern Malti u ħarġu lura. Però kontu sibtuhom. Imma ma setax terġa' tidħol lura, allura kien ilha 10 snin ma tara tfal tagħha. Illum jiena nkandum jumejn jew ikolli nsifer fuq xogħol tkoħħatini rasi jaħseb wara ma tarax it-tfal tiegħek għal 10 snin. Mbagħad konna morna tajnija sorpriża, insomma sa fil-filmat jidher kollu. U għadniela li ħanieħdu għaż-Zimbabwe l-għada. In the meantime konna minna minn kollox biex erġajna arranġajniela biex tidħol kollox. U jekk kien hemm forsi xi ħaġa waħda sabiħa minn dal-programm, Mark, kienet il-fatt li kulħadd kien jgħinha. Vera, xi kultant ikun hemm min jgħidha x'kien hemm min kellu interessi li jagħmlu naqra ħsara l-programm, imma as a whole, 90%, kulħadd kien jgħinna mela jekk għandna bżonn il-passaporti, jekk għandna bżonn citizenships, jekk għandna bżonn il-pulizija jgħinuna. Inkredibbli. U l-ġenerożità tal-sponsors tagħna kienet ta' barra minn hawn. Carmen? Le, uħta jina bajlit. Carmen hawnhekk qiegħda. Iva. Nistgħu nisluk jogħġbu. Qed tinħasel, mela tgħidilha xejn. Fejn qiegħda. Kieku jkolli nagħtik biex taqta' xewqa ta' ħajtek. U intik il-postijiet kollha tad-dinja biex tmur fihom. L-impost għażel. Kuku mmur Zimbabwe. Kieku jkolli ngħidlek li għada fit-8 ta' filgħodu aħna ħanitilqu għal Zimbabwe. Taċċetta? Naċċetta. Il-min għandek iż-Zimbabwe? Għandi ġifxu tfal. Għandi l-Clayton u għandi l-Clive. Carmen, wasalna Rużabe wara 3 sigħat. Din naħseb seba' bibien il-bot minn fejn suppost joqogħdu tfal tiegħek. Taħseb ħansibuhom? Ma nafx. For B69. B69, you know? You know where? We go together? Let's go. I'm looking for someone. Shumba? Shumba! Are you Clive? Clayton, I have a surprise for you. Okay. You want to come with me? Yes. Come.
If I had to tell you, if I had to ask you, Yes, sir. would you travel to Malta with me? Yes, sir. Because I need to see my mom. Il-tqajna ma' Clive. U Clive jiet hawnhekk dejja u ħanistaqsi ftit mistoqsijiet. Ovvjament, bil-Malti ma jafx ġifieri ħajkolli nkellmu bl-Ingliż. First of all, I welcome you. Thank you. Because we've been looking for you since yesterday. Do you remember Malta? For sure. I was so young that I cannot remember it now. Do you remember your mother? Yeah, I do. If I had to ask you one wish that you have in your life, what would that be? It would be to reunite with my mother once again. What shall we do? Since John. What shall we do? Yeah, Jodigo. What shall we do? Since John. What shall we do? Gina Waka say kurera rufumu mawoko. Gina Waka say kuchengeta rufumu mawoko. Nafx kif se naqbad nirringrazzjakom ta' dan kollu li għamiltu miegħi. U l-aħħar xewqa li kelli wettaqta bis-saħħa u l-ħila tagħkom. Per eżempju, tlaqgħu nisma' l-papa u l-papa ma' futbolers kbar bħal Beckham għandna. Eżatt, għandi żgħar bħalissa tifel li żgħar tiegħi fissat fuq il-futbol. Allura nkolli it's not fair, you met all those footballers and I can't meet them. Allura naħseb waħda mill-affarijiet li tieqgħod jgħid li jerġamlu biex ikollu dan iċ-ċans. Biex jiltaqa' magħhom. Eżatt. Kenna stars bħal Albano vera laqana mbagħad għamilna storja mill-isbaħ miegħu Beckham, l-stars kollha tal-futbol, mill-bidu sal-aħħar jiġifieri. U mbagħad kif għadt inti kellna l-Papa Giovanni Paolo Tini, kellna l-Papa Benedetto fl-istorja. So it was vera kien programm kbir. U nħares lura u memorji sbieħ biss għandi tiegħu. U koll, Ira Losko kienet kanta, Ira Losko, emmek bdiet. Ek bdiet, Ira. Ħana rawa tkanta bieċ. You by my side, let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's wonderful too. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say Memorji sbieħ. Dik Ira kienet għada praktikli ħadd ma jafa. Frank il-pjanist kif rajna fil-filmat kien suġġerili għalli trid niltaqgħu ma' dit fajla għada żgħira da ħadd ma jafa titħajjar ittija ċans u konna morna l-papa tiegħi u Frank għandha u bdiet minn hemm. I mean il-programm kull min kien fuqu kien sar popolari u importanti ħafna. Dik kienet naħra sabiħa ħafna fuq tista' tkun int. Anke inti minn inti għandek storja u ma jafek ħadd, x'inkun ġejt fuq tista' tkun int bl-istorja tiegħek, anke jekk tħossok imarġinat għax għandek storja kera, għax għandek storja kbira whatever, il-mument li tpoġġejt fuq sufan inti sirt popolari. Għax in-nies kollha kien jara, allura l-ħada fil-għodu, kulħadd jekk inti storja, allura rajtek fuq il-baqas kont naf li għandek din il-problema affarijiet. Allura jiena kelli gowl li kont ngħid even for one day, jekk dak il-ħin imqarjer nexxieli nġibd bissima fuq kull storja, imqard naqra 5 minutes kollox bissima u kontentajt l xi ħadd mela l-gowl tiegħi kien ikun sar. Ħankellmek, nerġa' nkellmek noftit jor fuq dak li qed tagħmel. Mark, hu paċenzja, biex tista' tkun int. Inta falija. Peress jew tista' tkun int aħna wkoll għamilna
Għodu li għotaw, ersqu intom, għotaw. Tista' tkun int. F'Xarabank minn hawn ftit ieħor. Jina f'qalbi bdejt